Għalkemm is-sena li għaddiet tista' titqies bħala waħda pożittiva fis-settur turistiku, l-affarijiet jistgħu jkunu differenti għal din is-sena li ninsabu fiha. Waqt konferenza fejn ġie ppreżentat ir-rapport dwar riżultati fil-qasam turistiku f'pajjiżna, il-President tal-MHRA Tony Zara ikkummenta dwar ir-riżultati tal-2018. Iżda bħarstu lejn il-futur, Zara rrimarka li huwa tajjeb li wieħed ikun ottimist imma rrid ikun ukoll realistiku. Is-suċċess tas-sena li għaddiet seta' seħħ parzjalment għal fatt li xi pajjiżi kompetituri ta' Malta kienu qed jiffaċċjaw kwistjonijiet ta' sigurtà. Dan għalhekk wassal biex klijenti spiċċaw ifittxu alternattivi. Dan ma jgħidix li se jkun il-każ għal din is-sena u għalhekk wieħed għandu joqgħod attent għal kompetizzjoni minn dawn il-pajjiżi, speċjalment fuq il-livell tal-prezzijiet, fejn bħala pajjiż se nikkompetu ma' prezzijiet irħas. Minn dawn ir-riżultati joħroġ ċar li ħafna mit-turisti li qed jiġu Malta qed jażlu li joqogħdu f'residenzi privati. Konsegwenza ta' dan kien hemm tnaqqis f'turisti li jażlu li joqogħdu f'lukanti ta' 3 stilel. Tony Zara żied jgħid li l-fatt li wieħed ikun minn ta' quddiem f'dinja kompetittiva mhix xi ħaġa faċli u bħal f'logħba futbol li tirbaħ l-aħħar logħba ftit jiswa jekk ma tintrebaħx ukoll il-logħba li jmiss. Dan il-qasam huwa bħal logħba li ma tintemm qatt u għalhekk wieħed irid jibqa' ffukat fuq il-ġejjieni.